inti kellek ommok u missierek ukoll li. Jiena trabbejt bħala unknown father. Anzi fil-bidu jekk ħammur iżil-qudiem. Fil-bidu tal-ħajja tiegħi kienet xi ħaġa li qisha jiena għandi familja normali. Però mbagħad meta bdejt nikber, bdejt ninduna li dil-familja li qed ngħix fiha ma kienx proprja l-familja tiegħi. Kont imrobbi. Ġifieri, familja li għadni nirringrazzjahom sal-lum. Daw it-tnejn min-nies li rabbew lili kellhom 6 tfal u kellhom il-gazz li jieħdu lili u jrabbuni. Illum. Ġara li ma bqajtx ma dik il-familja. Fimni, kieku tgħid li kellek is-seta li dak iż-żmien tagħżel, naħseb kont nibqa' magħhom. Għax kelli kollox kif persuna jkollu ġo familja tajba. Però il-mami jista' jkun li forsi riedet tagħmel xi ħaġa li forsi għalli għaderet pożittiva li lilna terġa' tiġborna kollha magħha. Għax jien mhux jien biss kont imrobbi għand in-nies, konna xi 5, kollha għand nies differenti u xtaqet li tiġborna kollha magħha. Jista' jkun li l-ġest kien sabiħ. Però id-dinja li mort fija ma kienet sabiħa xejn, jiena ġejt emozjonat ħafna mill-istorja ta' Filippa x'jiena l-mami għaddiet mill-prostituzzjoni, ġifieri. Il-flus kienu jmorru għall-pimps tagħha iktar milli għalina. Tiftakara ġifieri l-logħba. Niftakara ċara, jien niftakara li fil-li qed ngħix f'dinja ta' qudies qabel l-iskola, mużew fil-għaxija, ħinijiet fiex ħin nidħol u da. Ma minna mela, ma minna melix. Meta kont toqgħod Meta kont noqgħod mal-familja l-oħra u f'daqqa waħda mort ġo dinja fejn niġi mill-iskola nidħol id-dar fis-salott insib 5 tirġiel ma nafhomx bil-qeda fuq is-sofan. L-istruzzjonijiet tagħna kienet li aħna nselmu u nidħlu u ma nkellmu l-ħadd. Ġo l-kamra tagħna, nagħmlu l-homework, nieklu. Mela, allura ġifieri dawn ma kinux role model għalik, mhux hekk? Issa inti però ukoll għandek l-Ojvint u anka l-Bruce li it-tnejn ukoll spiċċaw jieħdu droga u inti stess tajt. Mela, Ojvint inti tajt mhux tort tal-papa u l-mama. Inti l-papa u l-mama jieħdu drogi kienu. It-tnejn li huma ma jiena ma nafx li l-problema tiegħi kienet bihom. Le, m'għandhomx jaqsmu. M'għandix taqsam. U inti taħseb ma taqbilx miegħu. Jiena ngħid, meta ma tkunx role model, iċ-chances huma li tfal ibatu. Ma nistgħux ma nwaħlux fina nfusna, meta ma tkunx role model. Jiena għalija t-tfal tal-ewwel żwieġ batew, għax jien ma kontx role model għalihom. U di esperjenzajta jien, għax jiena żwieġ li għandi llum, iż-żewġ titfal l-oħra li għandi llum li xorta jiġu ħut Ojvin u l-komplament. Naraħħa differenza. Control model għal dawn. Control model. U dawn ma jieħdux droga. Ma jieħdux droga, imma qatt ma ħadd droga qudiemhom bħalma milt mal-oħrajn. Int kont tieħu droga, ġiet kontra l-missierek jieħu droga qed tgħid li ma ffettwatekx. Jiena Ojvin ma nafx iftakarx imma darba minnhom naf li ġie mill-iskola għala li l-labra minn idi kont mitluf minn sensija u marriti għannantu. U nnantu għalla għara xtibtlu d-dadi muħal ma jdeh. Ġifieri, ma nistax tgħid effett ma tagħmilx, tifhem? Jista' jkun ġifieri li tkun role model u xorta ġifieri naf ġenituri. Però xi kultant, Peppi, trobbija ħażina ma jfissirx tiftaħ il-friġġ ma ssibx tiekol, it-tfal ikollhom it-benġil, it-tfal ibatu l-ġuħ u dik l-oħra, dik hija trobbija ħażina. Għax għandna xi kultant għandna dik il-perspettiva li dik hija trobbija ħażina. Però aħna xi kultant waqt li qed naħdmu ma' klijenti tagħna nistragiljaw biex naslu ma' nies li f'ħajjithom ġew ħafna spoiljati. Jitolbu karawetta u jaraw pakkeġġi għal rashom karawett mhux il-waħda li talbu. U rridu nifhmu li ġertu trobbija li għalina għax qegħdin ngħixu ġo dar lussuża. Għax il-mami għandha karozza u d-dadi għandu karozza u għax flok 50 cents intuhom 10 euro fil-pocket money biex jixtru mill-kantin tal-iskola. U għax ikollhom l-aqwa basket, u għax ikollhom l-aqwa slipper, u għax ikollhom l-uniformi nadifa isa ta' soldati, xi kultant ma nagħmluhiex daqshekk
fl-arja li hija xi trobbija tajba, meta tispolja l-tfal, meta t-tfal ma ddarrihomx ċertu dixxiplina, meta t-tfal ma tallimhomx, meta t-tfal ma tkunx hemm għalihom, għax biex ikolli dal-lussu kollha ġie l-tfal laqqas jarawhom il-ġenituri. Jafu biss il-nanniet. Jien nintaqa' ma' daw il-weġġat. L-tfal ma jonqoshom xejn, ġenituri tagħhom qaddisin jimxu fl-art, però taf xejdu li Pep. Jgħidu li jiena ħassejt dejjem għand in-nanna, dejjem għand in-nanna. All right, biex nixxilek li rrid, imma jellilkom rid. Jien delkom rid.